Is-Sibt tilħaq il-qofol tagħha tellieqa għal-leadership li qed toħloq gwerra fil-miftuħ fil-Partit Laburista. It-tellieqa li permezz tagħha flok Joseph Muscat, Malta se jkollha lil Robert Abela jew lil Chris Fearne, Prim Ministru. Tnejn min-nies li huma qrib sew ta' Joseph Muscat, speċjalment fi żmien meta pajjiżna spiċċa mdaħħal fi kriżi politika bla preċedent. Kollox qed jindika li jekk il-Viċi Prim Ministru Chris Fearne isir Prim Ministru, l-ewwel wieħed li jtir ikun il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Bis-sorsi tagħna jindikaw li Fearne diġà ħejja pjan biex numru ta' backbenchers jiddaħħlu fil-kabinett. Skont sorsi li tkellmu ma' Net News jidher li post Scicluna se jingħata lil Silvio Xkembri, segretarju parlamentari li dejjem baqa' jiddefendi lil Joseph Muscat fl-aħħar snin. Post Fearne bħala Ministru tas-Saħħa jidher li se jkun qed jgħaddi għand Deo De Battista li taħt Joseph Muscat kien segretarju parlamentari. Il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Kultura Owen Bonnici li għalkemm kien iddikjara li mhux se jitkellem dwar il-kandidati għal mexxej fl-aħħar jiem ħareġ onqu għal Chris Fearne. Jidher li dan ġara kif Fearne se jkun qed jeħles lil Bonnici minn wieħed mill-iktar dekasteri li affaċċja kritika fl-aħħar xhur. U għalhekk li Owen Bonnici se jżomm id-Dekasteru tal-Kultura fil-waqt li l-Ministeru tal-Ġustizzja jingħata lil Manuel Mallija. U biex ipaxxi lil backbenchers, Chris Fearne diġà għamilha ċara li se jkompli jkambar l-ikbar kabinett fl-istorja ta' Malta li kien ħoloq Joseph Muscat. Dan, fi kliem sempliċi, ikun ifisser li l-ispiża fuq il-poplu Malti se tkompli tikber.